L-aspirazzjonijiet, ix-xewqat u l-iskopijiet komuni tal-Unjoni Ewropea u l-Istati Uniti għandhom jixprunaw rabtiet ekonomiċi u soċjali aktar b'saħħithom. Dan qalitu l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola waqt diskors li għamlet fl-Università ta' Harvard fejn ġiet mistiedna tindirizza lill-istudenti. Il-President Metsola qalet li t-tiġdid tal-Alleanza Transatlantika huwa kruċjali biex nindirizzaw ir-realtajiet ġodda u perikolużi ħafna li qed jiffurmaw fis-soċjetajiet u l-komunitajiet tagħna. Roberta Metsola żidet tajt li bħalissa fl-Ewropa u fl-Istati Uniti qed naraw kif dawn ir-realtajiet qed jintużaw biex jerġgħu iqajmu kwistjonijiet ta' identità politika. Dan f'tentattiv li ntrebħu l-elezzjonijiet billi appellaw għal elementi estremisti. Roberta Metsola spjegat li hawn min qed jipprova jitfa' tort fuq ħaddieħor fosthom fuq deċiżjonijiet li jsiru fl-Unjoni Ewropea jew fl-Istati Uniti. Iżda fi kliema kienet ċara ħafna. Dan huwa l-mument tagħna, l-mument biex nisħu fuq il-bżonn u l-valur tad-demokrazija. Jien konvinta li nistgħu naslu, stqarret Metsola mal-istudenti ta' Harvard.